Proċess li ilu aktar issa minn sentejn li beda dak propju ta' twaqqih tal-power station tal-Marsa wasalna fl-aħħar biex ngħidlek xhur tiegħu, fl-aħħar tlieta erba' xhur. Fejn se nkunu qegħdin naraw it-twaqqih tal-ċmieni ta' żewġ tiċmieni li baqa' minn dan il-post fejn oriġinarjament kien hawn ħames tiċmieni. Waqt li l-proċess ta' twaqqih tal-istrutturi li hawn ġewwa l-Marsa wasal fl-aħħar fażi tiegħu, l-Enha Malta diġà bdiet anki bil-pjanijiet tagħha sabiex l-art tkun decontaminated, ħalli anki naraw kif din l-art il-quddiem tuża bl-aktar mod sostenibbli.